Laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li saret nhar il-ħamis damet sa kważi nofs il-lejl kif mozzjoni mħabbra mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ma sabitx l-appoġġ meħtieġ. Il-kritika lejn il-kap kienet fuq diversi fronti u l-laqgħa aġġornat bil-kwistjoni mdendla. Kollox idur mal-mozzjoni li Bernard Grech ħabbar fil-konfront tad-deputat Rossien Kutajjar wara rapport tal-Awditur Ġenerali. Filwaqt li fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ma kienx hemm xi qabtit li jaqbżu għal Kutajjar, ir-rabja għal mod kif Bernard Grech aġixxa mingħajr konsultazzjoni kienet kbira. Fil-fatt irrapportaw dwar dan ukoll il-Gazzetti Malta Today u llum fil-ħarġa tal-Ħadd. Kien spjegat kif deputati fil-grupp qalu li llum Kutajjar m'għandix tkun il-mira tal-Partit Nazzjonalista, anke għax dwar dan diġà kienu tieħdu passi ċari mill-Prim Ministru. Oħrajn tkellmu dwar kif il-kap ippreġudika l-pożizzjoni tagħhom bħala ħaddiema b'impjieg fis-servizz pubbliku għaliex bil-mozzjoni se jkompli jitfa' fuqhom il-lenti. Irreferew ukoll għal kummenti tal-Prim Ministru Roberta Bela li kien ċar li kull min hu fis-servizz u s-settur pubbliku jrid jagħti l-ġurnata tax-xogħol tiegħu u tennew li ma kinux jippretendu li se jkun Bernard Grech li jkompli jżid il-pressjoni fuqhom b'nuqqas ta' xamma politika. Għalkemm oħrajn sostnew li kollox inqala għaliex il-kap waqa' għax-xamma politika tal-fazzjoni bl-iktar esperjenza fil-Partit Nazzjonalista. Tant li llum tirrapporta u tgħid li l-ikbar rabja ġejja minn David Aġus, id-deputat nazzjonalista impjegat mal-Freeport Corporation li huwa wkoll kandidat għall-Parlament Ewropew. Lillum qalet li kanvażers ta' Aġus qalu li hu jimmaġna li din il-mozzjoni qed tiġi xprunata minn David Casa, id-deputat veteran tal-PN fil-Parlament Ewropew. Skont in-nies ta' Aġus, Casa qed jarah bħala teddida u qed jibża li din id-darba ma jitlax. Anke l-Malta Today tkellmet dwar din il-manuvra. Ix'inhi l-mossa ta' Bernard Grech xejn ma niżlet tajjeb u lanqas laqgħa li damet sigħat mal-qita. Bir-rabja għal Bernard Grech hija kbira fejn kompla jitlef mill-ftit fiduċja li għandu min-nies ta' madwaru.